Imma mbagħad ġieli jkun hemm klawżuli li jgħidlek mela dan għandek pjantar strutturar ta' 5-6 snin. U jekk dan ma jitwettax, il-gvern ikollu jbih. Ma tkunx intenzjoni tal-gvern, imma tkun ir-rabta li jkun intrabat ma' l-Unjoni Ewropea. U jiex ħankun ċaru tont kif kont ċaru tont nhar il-ħadd li għadda. Gvern Laburista ma jbiħx l-Air Malta. Jiġri x'jiġri. U nagħmlu dan għax l-Air Malta hija parti essenzjali mill-istrateġija tagħna għat-turiżmu. Mbagħad niġi għal dak li qal Dr. Michael aktar qabel, Dr. Michael Portelli aktar qabel. Hemm imbagħad affarijiet oħra illi jinkwetawni dwar it-tmexxija finanzjarja tal-gvern. Smajn issa dwar kemm ħajdaħħal flus mill-privatizzar tat-tarzna. Qalilna li net fuq 30 sena ħajdaħħal 52 miljun. Jien qed nistenna illi jagħtina d-dettalji fil-Parlament dwar x'rabtiet ħajtlu għalihom dawn, kemm ħajkollhom ħaddiema magħhom, x'tip ta' garanziji ħajkunu qegħdin jagħtu. Għax ma nafx ta' ma ġifieri din li jisnax ġibna 52 miljun fuq 30 sena jista' xi vittorja, 52 miljun ħadduhom f'ġurnata waħda tal-linja, ġifieri ma naħsibx illi nistgħu nagħmlu huwa xi paragun ta' xi ammonti fenomenali. Dwar dak li qal Dr. Portelli, dwar dak li għandu x'jaqsam mal-futur t'Għawdex. L-ewwel net jinnemmel li l-futur ta' pajjiżna to kickstart the economy, il-punt kruċjali huwa t-turiżmu. Għasem dubju li aħna t-turiżmu huwa l-mod ta' kif nistgħu ninvestu fil-postijiet tax-xogħol. Il-mod ta' kif jien inħares lejn Għawdex u li rridu ħarsu lejn Għawdex il-kol kemm aħna huwa totalment differenti minn kif jħares dal-gvern. La għandu jkun fewdu politiku, u is-anqas għandna nħarsu lejn Għawdex jistgħu xi mażra. Li ngħidu għax nagħtu xi ħaġa lil Għawdex, u għax nagħmlu xi ħaġa hekk għal Għawdex u bil-ħaq għax Għawdex. Le, jien nemmen li Għawdex jista' jkun mutur ekonomiku għall-pajjiżna, jien nemmen li Għawdex bil-bilanċ bejn ambjent, żvilupp, allura żvilupp sostenibbli, u turiżmu ta' ċertu livell, Għawdex jista' joħloq ix-xogħol. U joħloq ix-xogħol biżejjed għall-għawċin. Imma wkoll iva jgħidu li ambizzjuża bħala pjan, jista' joħloq ix-xogħol għal dawk il-Maltin li jridu jitilgħu Għawdex biex jaħdmu hemmhekk. Ambizzjuż. Iva possibbli. Nistgħu nagħmluha. Affarijiet illi iva bi pjan konkret li ħankunu qegħdin nippreżentaw meta jasal il-waqt, nistgħu noħolqu xogħol biżejjed f'Għawdex u mhux xogħol mhux produttiv. Mhux xogħol biex xi ħadd ikollu paga, xogħol illi jagħtik il-paga imma jagħtik is-sodisfazzjon li verament qed tipproduċi xi ħaġa, xogħol li verament jagħtik dinjità lil bniedem u nemmen li nistgħu naslu għal dan kollu. Filip, nistgħu taqsik se jkunu l-prijoritajiet ta' Partit Laburista u kif se solvi dawk li huma problemi tal-partit li ħoloq il-Partit Nazzjonalista. Dr. Muscat saqsini wkoll x'inhu huma l-akbar żbalji li għamel dal-gvern. Filip iridu nillestu saqsija oħra. Ġifieri. Imma li l-immiċċajt. U hawnhekk naf li forsi mhux ħankun popolari ma' ħafna minnkom. Ma jien nemmen li kien hemm żmien fejn il-gvern nazzjonalista kien qed jmixi tajjeb. Dejjem nkun qegħdin ngħidu l-verità. U kien gvern illi għamel ċertu affarijiet illi kienu ta' ġid għall-pajjiżna. Il-problema ta' bħalissa huwa li l-gvern immexxi minn Lorenz Gonzi tilef ruħu, tilef il-boxla u nqata' minn man-nies. U allura hemm bżonn ta' bidla. Hemm bżonn ta' bidla u bidla kbira. Għax l-idea u naf li biniex popolari ma ħafna minnkom meta ngħid dal-affarijiet, imma mhux qed hawnhekk għall-popolarità, jiddispjaċini, qegħdin hawnhekk biex nirrealizzaw li dal-proġett politiku jfisser ukoll bidla fil-mentalità, bidla fil-kultura tagħna bħala partit. Irridu nirrealizzaw illi dak li huwa tajjeb irridu nkollna l-kuraġġ ngħidulu tajjeb. Urridu jkollna l-kuraġġ li naħdmu ma' minn nemmnu illi għandu proġett siewi għal pajjiżna u minnu. Minni.
U m'għandniex ikonna biża li dak li hu abjad ngħidulu abjad u dak li hu iswed ngħidulu iswed. Imma mbagħad aktar importanti minn hekk naħseb x'inhuma l-prijoritajiet tagħna meta nkunu jekk inkunu fil-gvern għax irridu nkunu ċerti li irridu naħdmu sal-aħħar minuta biex inġibu il-fiduċja tan-nies. Jien naħseb fuq kollox il-prijorità ewlenija huwa x-xogħol. Il-Partit Laburista għal ħafna żmien ma baqax jitkellem dwar ix-xogħol. Aħna il-partit tax-xogħol. Aħna rridu nkunu l-partit li joħloq ix-xogħol. Aħna rridu nkunu l-partit li jġib ix-xogħol lura f'pajjiżna. Aħna il-moviment tax-xogħol. Meta ngħid xogħol, xogħol produttiv, xogħol ta' veru, xogħol li jagħtik dinjità, xogħol għal kulħadd, xogħol għal ħaddiem, xogħol għas-self-employed. Xogħol għall-investitur, xogħol għal dak li jkollu l-kuraġġ li jinvesti f'pajjiżna. Mela l-ewwel priorità huwa l-ħolqien tax-xogħol u xogħol produttiv permezz ta' inizjattivi ġodda, permezz ta' pjan li ħankunu qegħdin inniedu għall-ħolqien tax-xogħol. Kemm jekk inkunu għadna fir-reċessjoni, kif ukoll jekk inkunu ħriġna mir-reċessjoni. Għax kif qalu konsulenti tal-Gvern Amerikan, jista' jkun li noħorġu mir-reċessjoni tan-numri, imma nkunu għadna bir-reċessjoni umana. Fejn in-nies ikunu għadhom qegħdin iħossu l-effett ta' tant xhur ibsin fuqhom. U għandna challenge li rridu nerġgħu nibnu mill-ġdid il-consumer confidence f'pajjiżna. Dik il-fatt li l-konsumatur ikollu fiduċja fl-ekonomija ħalli l-ekonomija iddur. U dal-pjan għaliex tajjeb li jinħoloq ix-xogħol u li jinħoloq Olimpijki meta smajna wkoll iż-żieda li kien hemm fil-qatt, eċetera, diġà qegħdin taħdmu fuqu? Ovvjament li qegħdin naħdmu fuqu diġà. Imma bbażat fuq li l-fatt li dil-konferenza li tapprova l-prinċipji li ħajkunu maħdumin fuqu. U l-prinċipji x'inhuma? Huma l-prinċipji li aħna nemnu illi l-aħjar mod ta' kif tinkoraġġi l-investiment huwa permezz ta' tnaqqis responsabbli fit-taxxi. Dak huwa ċ-ċabetta ta' kollox, it-tnaqqis responsabbli fit-taxxi. Issa mill-ġdid, dan huwa sinjal li dan huwa moviment. Tgħidu li għaliex? Għax is-soltu it-tnaqqis fit-taxxi ma jkunx parti minn platform ta' Partit Soċjalista. Imma aħna qegħdin ngħidu li lla dik hija idea tajba, idea li taħdem ma jniddejqu xejn illi nużawha sabiex noħolqu x-xogħol. Għax meta inti qed toħloq ix-xogħol, inti jkollok imbagħad biex issostni s-servizzi soċjali. Għax għalxejn ngħidu li rridu servizzi soċjali jekk ma jkollniex ix-xogħol. U allura ma nġibux il-flus biex insostnuhom, għax Filip saqsa mistoqsija importanti. Il-pjanijiet li għandkom, kif ħaġġibuhom, kif ħassostnuhom, kif ħatiffinanzjawhom? U hemmhekk tidħol id-differenza fil-viżjoni li jien nemmen illi kull euro li nħallu fil-but tal-poplu huwa aħjar milli ħalluh fil-but tal-gvern, għax il-poplu jaf jużab b'mod aktar għaqli. U dik l-euro li ħanħallu fil-but tal-investitur, fil-but tal-ħaddim, fil-but tal-middle class, dik l-euro ħad iċ-ċirkola, ħassir euro u nofs, 2 euro, 3 euro, 4 euro, 10 euro, u l-gvern jista' jieħu minna sabiex imbagħad jissussidja l-edukazzjoni, is-saħħa li tibqa' b'xejn, il-pensjonijiet. Għax mhux tal-li ngħidu sempliċiment irridu nagħmlu hekk hekk u hekk, irridu inġibu minn fejn ħajkonna is-sors ta' sustent tagħha u din hija parti mill-ħsieb tagħna. Mbagħad għandna tliet prijoritajiet oħra mhux ħantawwel għax naf li qed intawwel. Imma importanti li meta l-Partit Laburista, jekk il-Partit Laburista jingħata l-fiduċja mill-poplu, we hit the ground running. Priorità assoluta ħad tkun dik li naqsu l-ammont ta' tfal illi jitilqu mill-iskola wara 16-il sena. Illum il-ġurnata għandna 4 minn kull 10 tfal li jitilqu mill-iskola ta' 16-il sena. Hija riċetta ideali biex ikonna dawn it-tfal jispiċċaw jew fuq ir-reġistru tal-qatt, jew fuq il-kriminalità, jew ħaġa jew oħra. U żgur mhijiex il-mod ta' kif pajjiż li jrid ikun aktar kompetittiv jipprepara ruħu għal kompetizzjoni enormi li ħajkonna fid-dinja ta' madwarna la darba noħorġu mir-reċessjoni. Għax min jaħseb li d-dinja ta' wara r-reċessjoni ħad tkun l-istess bħal qabel qed jiżbalja. Id-dinja ta' wara r-reċessjoni ħad tkun ferm u ferm aktar kompetittiva. U ħafna mill-kompetituri tagħna diġà qed isinnu skieken u qegħdin lesti biex joħorġu with a bang mir-reċessjoni. Irridu mbagħad li konna
pjan sħiħ sabiex ikonna charters għal-konsumaturi, fejn il-konsumatur tas-servizzi pubbliċi jkollu ċaru tond x'inhuma id-drittijiet u d-dmirijiet tiegħu u tagħha l-ħin kollu.